L-Università Medika ta' Fama Internazzjonali Barts and the London School of Medicine ingħatat il-liċenzja biex tibda topera bħala università minn pajjiżna. Ikkonfermat dan Edel Kassar, kap eżekuttiv tal-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla, li hija l-kummissjoni li għandha l-irwol li tirregola l-kwalità tal-edukazzjoni f'livell terzjarju. Barts applikat għalkemm hija stabilita l-Ingilterra talbet għal liċenzja biex topera f'Malta u ingħatat liċenzja s-sena l-oħra biex tista' topera. L-Università ta' Barts and the London School of Medicine, li tispeċjalizza fl-oqsma tat-talim tal-mediċina u d-dentistrija, se tiftaħ il-kampus tagħha fil-Gżira Awċija kif imħabbar is-sena li għaddiet. Din se tkun l-ewwel darba li l-Università ta' Barts and the London School of Medicine tiftaħ l-Università tagħha barra r-Renju Unit. Però din mhux l-unika università li għażlet li topera minn pajjiżna. Fil-fatt Kassar ikkonfermat li s-sena li għaddiet Middlesex University ingħatat il-liċenzja mill-Kummissjoni tal-Edukazzjoni Ogħla sabiex topera bħala università minn pajjiżna. Biex bl-Università ta' Malta issa f'Malta 3 universitajiet akkreditati biex joperaw bħala università minn pajjiżna. Dan fl-istess ħin li hawn diversi istituzzjonijiet ta' edukazzjoni ogħla. Din hija xi ħaġa li qed iżżid il-pluraliżmu fit-tagħlim u Kassar iddeskrivi dan bħala importanti. Jgħin biex l-individwi min qed jistudja f'Malta l-istudent għandu l-għażla u jista' jagħmel jieħu deċiżjoni informata. Jista' jagħżel speċjalizzazzjonijiet f'korsijiet li forsi s'issa ma kinux qed jiġu provduti f'Malta. Jista' jagħżel korsijiet ġodda li qatt ma kienu provduti f'Malta. Jista' joffri jiddeċidi li jagħmel metodu ta' kif titgħallem differenti.